il-kap tal-oppożizzjoni dan l-aħħar tagħna definizzjoni ġdida ta' x'inhija l-kelma demokrazija. Għalinna li ma tistax tikkritika lill-oppożizzjoni għaliex inkella tkun irregressiv imma fi kliemu stess tista' tattakka lill-gvern tal-ġurnata għaliex dik hija d-demokrazija. Il-każ tal-421,000 euro f'ħames snin fuq kontratti lill-kumpanija ta' Simon Busuttil minn Ministeru wieħed biss qed ikompli qajjem aktar mistoqsijiet għaliex fuq naħa għandna lill-kap tal-oppożizzjoni li qed jgħid lill-kumpanija tiegħu ħadet dan il-kontratti wara kompetizzjoni u fuq kompetenza, iżda mbagħad fi kliem il-Prim-Ministru meta wieħed jiċċekkja jkun jista' jara kif parti minn dawn il-kontratti ingħatat permezz ta' direct order. In-nies bħali qed jitolbu li jkunu jafu l-verità fuq dan il-każ. Għaliex wara kollox, ir-responsabilità politika titlob li anke l-oppożizzjoni trid tagħti kont ta' għinha.